Tħabbret il-mewt tal-iskultur Gianni Bonnici fl-età ta' 86 sena u għatwilet fl-4 ta' Settembru tal-1932. Sa minn età żgħira beda jattendi l-Iskola tal-Arti fil-Belt Valletta. F'Ottubru tal-1954 Bonnici beda kors ta' 4 snin fl-Akkademja di Belle Arti ta' Ruma li waslitu biex ħad diploma fl-iskultura meta rebaħ borza ta' studju. It-talim ta' ċeramika għall-ewwel darba fl-iskejl statali f'Malta bdih Bonnici meta ġilura mill-kors f'Akkademja ta' Ruma fl-1958. Sena wara inħatar master fl-arti u ċeramika f'St. Joseph Secondary Technical School f'Raħal Ġdid. Gianni Bonnici kien ilu għal bosta snin apprezzat ħafna bħala ċeramista u skultur li bħila kbira uża materjal differenti. Xogħlijiet tiegħu fit-terrakotta, ċeramika, ġebel, bronz, irħam u konkrit jinsabu fi djar privati f'postijiet pubbliċi u fi knejjes. Ta' min isemmi il-kurċifissi espressivi li Bonnici għamel għal knejjes parrokjali ta' Santa Lucia, ta' San Bastian f'Ħal Ormi, għal kappella tas Sorijiet ta' Santa Katarina f'Ħattart u ieħor għal kappella tal-Pwales u għal Capo Palace Hospital. Il-ħila artistika ta' Gianni Bonnici tidher sewwa wkoll fil-monumenti pubbliċi. Fost dawn jispikka l-monument majestuż tal-Indipendenza fil-Furjana, f'kompożizzjoni oriġinali li tesprimi moviment u enerġija. Bonnici sa mill-bidu tal-karriera artistika tiegħu ħadem bussi tal-protagonisti Maltin għal diversi istituzzjonijiet u ta' membri ta' familji li jinkludu riljef tal-bronz ta' George Borg Oliver. Bonnici ngħata ġie il-mossa fl-1999 u fl-2002 irċieva l-unur prestiġjuż tal-membru tal-Ordni Nazzjonali għal Mertu mill-Presidenta ta' iż-żmien Guido De Marco fil-Palazz tal-President. Gianni kien miżżewweġ lil Pauline u kellu żewġ tfal. Il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Media.Link Communications toffri kondoljanzi tagħha lill-familja kollha tiegħu.